biex in-nies li nqabdu taħt id-debriż min irnexxielu jitla' fuq is-saqaf fuq is-soqfa tad-djar u min jiġi maqbud taħt. Ġifieri dan ma tgħidx pereżempju jridu hemm it-tama li nsibuhom ħajjin għax kienu taħt l-ilma. L-ilma baqa' sejjer sal-baħar, kienes anki il-port ta' Derna u għamel il-port ta' Derna non-functional. Ġifieri bħalissa bin-nies kollox li kienu jaħdmu il-port probabbilment jinsabu sfortunatament fil-baħar. Qed jippruvaw hemm ħafna pajjiżi li qed jippruvaw jagħtu l-għajnuna tagħhom u kif qed tajjeb inti Malta biċ-ċokon tagħna ħajkonna kontinġent tista' tgħid li huwa kbir iktar minn 70 ruħ u ħaninżlu bal-mar, ħaninżlu b'karozzi ta' salvataġġ li meta tqis li aħna pajjiż żgħir bil-limitazzjonijiet tagħna kollu nista' ngħidlek illi ħajkun wieħed mill-akbar kontinġenti li ħadd irċievi l-Libja meta l-iktar għandhom bżonna.